Minn din il-ġimgħa pazjenti li għandhom id-dijabete tat-tieni tip u li qegħdin fuq l-insulina se jgawtu minn glucose sticks b'xejn biex jiċċekkjaw it-sokkor. B'hekk il-Gvern qed jimplementa wegħda importanti oħra fil-qasam tas-saħħa. Il-Ministru għas-Saħħa ta' dawn id-dettalji fil-Jum Internazzjonali għall-Għarfien dwar din il-kundizzjoni li taffettwa ħafna Maltin. Fil-fatt huwa stmat li madwar 10% tal-popolazzjoni f'pajjiżna hija diabetika. Dan il-pass isegwi dak li ttieħed is-sena li għaddiet meta bdew jingħataw sa 4 glucose sticks kuljum lid-dijabetiċi tal-ewwel tip. Il-pass li se jittieħed issa jsegwi proġett li beda fis-sajf li għadda. Minn din il-ġimgħa dan il-proġett se jibda jkun estiż ftit madwar Malta u Għawdex kollu. Bissa tmiem din is-sena daw kollha li għandhom id-dijabete tat-tieni tip u qegħdin fuq l-insulina ikunu qegħdin jibbenefikaw. Daw kollha li huma intitolati se jkunu qegħdin jirċievu ittra fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin mill-POYC biex jispjegawlhom minn meta se jkunu jistgħu jibdew jiġbru il-glucose sticks tagħhom. Din il-miżura issegwi wkoll il-Pjan Nazzjonali għad-Dijabete u miżuri oħra kif spjega id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn. Pazjenti f'Malta Għawdex li għandhom id-diabete u jieħdu l-insulina ħajbdu jirċievu notifika mis-sanità dwar kif iridu jagħmlu biex jibdu jieħdu 4 sticks kuljum mingħajr ħlas u l-magna tal-monitoraġġ ukoll. U mbagħad mis-sena d-dieħla għax dal-proċess se jispiċċa kompletament din is-sena, mis-sena d-dieħla nibdew ukoll nagħtu l-sticks il-pazjenti bid-diabete kollha, kemm dawk li jieħdu l-insulina anke dawk li ma jieħdux.